id-dejqek x'inti tagħmel? Għax inqalat l-ċin. Ħares, tkun sindikajr, x'inti tagħmel? Inqalat l-ċinga waħħalt. Għaj ma taqtalek irsinek, ma. Skot ikun! Infatti, ħajiftu kafettirja ġdida, ma titlob sokkor, għax billulek u. Għallu għaj ma kemm inti fel-sew fader, għallu dik għax zanżet libsa ġdida. Biex għax. Kulħat jitħal. Il-missident tagħna huwa Dorian Kassar. Jien għamilt perjodu illi l-aħħar 4 programmi u l-aħħar 3 programmi norqod l-isptar u kont qed immur nibqa' sir television ġifieri. U dora kienet mill-ewwel kif taqbad tajt. Diffiċli ħafna tara U għan nistaw. U li ma nistina vanitu. Iżda ma nħobb noqgħod attent kif nidher, fis-sens ma mhux vanita ta' barra minn hawn, jiġifieri jiena finħares fil-mera jekk il-vanità tikkalkula tħares fil-mera 3 darbi qabel toħroġ, ngħidlek iva nħares darbtejn. U anke kif inti tipproġetta lilek innifsek ma' ħadd ieħor, naħseb li dik hija xi ħaġa li tagħmlek spiritwali jew le. Li bniedem inti meta raku kelmek jgħid ismara, dan bniedem illi nieħu gost fikum dan bniedem sinċir, dan bniedem illi tal-kelma, dan bniedem ġi dawn huma affarijiet naħseb li kollha jgħinuna fil-reliġjożità tagħna. Għandu x'jaqsam tkellem nazzjonalisti fuq il-wan. Ma nitfalu l-frej. X'għandax U jiftu l-qorti ħantini ċans ħanajda. Dik importanti ċans għalla ħares. U nittama li l-Ministru tal-Intern kun qed jara dal-programm. Ma jitħajjar suppoġġek jew imħallef lilek. Għax kieku l-ħabs mhux wieħed iridu nibnu, imma xi sitta box ninsolar il fuq. Thailandja. Thailand post ek relax. Mort? Mort, iva, mort. Joġobni dik il-kultura ta' jisa happy go lucky, għassa di dejjem mill-lat ta' turist. U di xaħġa li kieku kanna ċans konna nejdu għaw kol. Min mod kif tħares meta tkun turist, ma jfsiex ikollu ikun tajjeb, għaliex ir-reliġjon tal-mek affarijiet. Imma issa mod xjentifiku. Ħafna mill-qaddisin kellhom viżjonijiet tal-infern, per eżempju. Jek tidħol ftit. Tiftakar li kellek reliġjon ta' kif interpretaw ir-reliġjon hija wkoll li pereżempju id-dinja hija ċatta. Li tgħid li d-dinja tonda kienet ereżija reliġjon. Jiġifieri ma rridx inkun f'dik is-sitwazzjoni fejn. Ejja sa morru għal programm ieħor. Ħanejt ħaġa naqbija, ħanejt ħaġa. Jiena ngħix daqs li kieku hemm fis-sens li jiena l-omm minn kellima daqs li kieku qed tisma' ma nafx. Daw kienu jisina kontet nippjana biex niffaċċjom biex ngħidilhom. Għax huma l-importanti mhux in-nies. Għax li huma dawk l-importanti, fost oħrajn kien hemm il-ġenituri tiegħi. Għax taffetwhom b'xi mod. Sewwa, u laqas il-ġenituri niftakar ma kontx qedtilhom il-mami qabel mietet. Kienet ġa. Attila. Żgur, mela. Kienet ġa missewwek. Żgur, ma kienet fit-tieċ ukoll, kienet ġifieri le. U kif ħadet il-mami aħna konna close ħafna ma' xulxin. Il-mami kienet tinduna li jien għandi xi ħaġa li l-orientazzjoni tiegħek. Li kienet taranina, per eżempju, nkwetat, minix kuntent kif kont qabel. L-om kienet tinduna, u ħana kif ngħid li kellna close ħafna. Qed nitkellmu sa xi 10 snin ilu dan issa.